L-eks editur tat-Times of Malta Steve Mallija se jiftaħ libel kontra Manuel Delija wara li tal-aħħar għamel numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Fi stqarrija, Mallija spjega kif il-ħadd l-għadda u għażel li jikteb artiklu f'The Sunday Times of Malta għax ried jesprimi t-tħassib tiegħu dwar ċertu tip ta' ġurnaliżmu fil-Gżejjer Maltin. Tħassib li ġellu jerġa' jikteb artiklu għal din il-gazzetta hekk kif l-eks editur ta' 9 snin kien irtira mill-professjoni ta' ġurnalist. Madankollu huwa jkompliet kif 24 siegħa minn x'kien ġie ppubblikat l-artiklu, Manuel Delija b'risposta għall-artiklu minn Mallija għamel numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Fosthom allegazzjonijiet brabta ma' tmexxija tal-eks direttur maniġerjali tal-Allied Newspapers Adrian Hillman. Fl-istqarrija Mallija jsostni kif għall-kontrarju ta' dawn l-allegazzjonijiet malizzjużi minn Manuel Delija u ma kellu l-ebda informazzjoni brabta mal-allegat azzjonijiet attribjuti ma' Hillman. B'mod partikolari hekk kif huma kellu l-ebda involviment fl-operazzjonijiet kummerċjali tal-kumpanija. Mallija spjega kif wara li ħareġ il-blog ta' Delija u kiteb messaġġ fuq il-profil tiegħu fuq Facebook fejn qal l-allegazzjonijiet li jagħmel ma kienu xejn ħlif gidba wara gidba. Madankollu mhux kulħadd jidher li qabel mal-artiklu ta' Mallija hekk kif fil-messaġġ bir-reazzjoni għall-artiklu ta' Manuel Delija kienu bosta li kkummentaw kontrih. Fost dawn kien hemm Caroline Muscat, eks-ġurnalista tat-Times u l-persuna responsabbli mill-aħħar kampanja elettorali ta' Simon Busuttil mal-Partit Nazzjonalista. Minkejja li Mallija u Muscat kienu kollegi u ħadmu flimkien fil-Kamra tal-Aħbarijiet tat-Times of Malta, hija qalet li kienet tistenna aħjar minn Mallija wara l-artiklu li ħareġ. Wieġeb ukoll Andre Delicata, eks-ġurnalist ieħor tat-Times of Malta u kollega ta' Caroline Muscat ma' The Shift News, flimkien ma' iktar ġurnalisti tat-Times of Malta li flimkien kollha baqgħu jiddefendu il-blog ta' Manuel Delija. Sa issa, Manuel Delija jibqa' ma jweġibx għal libel fil-konfront tiegħu.